Il-ġimgħa filgħaxija fil-Kastell Verdala fetħet uffiċjalment l-attività Kwarreżima Arti, Kult u Tradizzjoni b'kunċert mill-Kor San Pietru fil-Ktajjan ta' Birżebbuġa b'riflessjonijiet dwar il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Din l-attività unika hi miftuħa l-pubbliku u dawk li attendu jistgħu jaraw artifatti uniċi u ta' valur storiku importanti fosthom biċċiet tal-arti minn artisti lokali fosthom Antonio Xortino, Antonio Mifsud, Kriste Bejjer u l-familja Kamilleri Kawki. Se jiġu organizzati wkoll proċissjonijiet, inkluż il-proċissjoni s-sewda li qed issir barra l-Birgu għall-ewwel darba fl-istorja u programmi mużikali kif ukoll il-purċissjoni penitenzjali fost oħrajn. Qed ikunu esebiti wkoll esibizzjonijiet privati ta' santi u kurċifissi, dokumenti storiċi u biċċiet tal-arti kontemporanja. Dawk li jżuru din l-attività se jkollhom l-opportunità jaraw kif is-swali tal-Kastell Verdala posthom is-sala prinċipali madħul fil-kastell inbidlu f'xenarji differenti bi statwi ta' daqs uman li jinkludu kurċifiss mill-isbaħ u antik li jintuża fil-purċissjoni s-sewda tal-Birgu. Qed jinfetħu wkoll żoni tal-kastell li s-soltu ma jkunux aċċessibbli, inkluż l-istallel ta' żmien il-Kavallieri fejn qed issir wirja ta' pitturi tal-ġimgħa l-kbira. Dawn l-istallel imorru lura għall-bidu tal-1700 meta kienu mbnew mill-Gran Mastru Antonio Manuel de Villena u minnhom infushom huma wirt arkitettoniku ta' pajjiżna.